però żgur illi issa nagħtu applaws sinjuri il-kolonna anke ta' din is-sena tarani issa ejja nagħtu applaws sinjuri lill-Stellina! Għax kontet nikol il-perżut qabel ma fuq il-sorpriz, għet imma jina kienu ħdaxa fil-ħodu, stajt nikol naħseb. Xek, zgur. Poġġi, poġġi, stajt. Jina fil-fat kif tellajta għane. Meta kontrajta, fi meta xina niprofu ma naromx, ħallin fidej, Stellina, umbat nara l-kambjament totali. Kif rajta ħat qata? Għalix, vera mbidlet, u mux għet nejdu għax għedin fuq il-televizjon, jow, għax aħna ma nikdbux, il-verita u witċa vera. Ġi iktar mislud. Kif qed tħossok l-ewwel ħaġa? Tajba ħafna hux. Ħanilek, Kerin. Mikrofon? Tilfet 9 kilos ta' xi ħam. Jiġifieri Kerin kienet tiżen 61 kilo. Issa tilfet 9 kilo ta' xi ħam li kienu żejda. Għala issa il-figura tagħha ovvjament qiegħda għal dak li attwalment hija suppost tkun. Laqas titonqos iż-żejjed. Le, ovvjament, aħna ovvjament għadna attenti ħafna li dak li jagħtilfet kien dak li kellha bżonn titlef. Imma fl-istess ħin hija ovvjament dik lan tagħha li tant xtaqet li tasal nista' ngħidilkom jiena naħseb li hija leħqitu u għalhekk tħossha daqshekk tajjeb. Vera? Ħadmet li nagħmluha ċara li iktar apparti li ħadmet, talmet ukoll għax aħna dak u lan tagħna li aħna kemm issa jkun hemm qed nippruvaw nedukaw il-dak li jkun. U għal-min Stella, għal-min jgħid, għax min jaf kemm hemm id-dar jarawna anke ġieli waqfni fit-triq u jgħidu. Imma Kerin għamlita, imma jien qed naqta' qalbi, jien possibbli ħernexxi li x'tgħidilu. Il-Kerin, x'tgħidilu? Jiena ngħidilkom jirnexxilkom għax jiena ma kontx nemmen imma Stellina. Tittara biex temmen. Tittara biex temmen. Give me five. U kif qed tgħid inti? Għax mhux id-dieta kollox, għax sempliċi tgħid ħanagħmel id-dieta li għamilna jiena u l-grupp tiegħek itgħallim x'għandi nieqol u l-ħinijiet, l-exercise. Sowa? Kollox ma. Kont tagħmel exercise qabel inti? Le. Le. Issa sirt ikollok hekk tixtieq tkun tieħu pjaċir tagħmlu. Iva. Sa parti mill-ħajja tiegħek. Iva, iva. U dak li nixtieq jiena dak huwa sodisfazzjon kbir. L-ewwel ħaġa ngħidilek vera proset tajjeb li kkooperat ħafna magħna. Għaġik hija importanti ħafna. Kien nieħu pjaċir nismek għax jiena ovvjament dewk il-qosom it-tfal tiegħi. Allura meta ċempi li Stellina tgħid nisma' għax dak u dik qed toqgħod imqarba. Niġi hekk. Taf kif? Ma nieħu pjaċir nisma'. Ġiet il-laqat, ġiet tagħmel eżerċizzju magħna, ħadni hom passiġġati, kien hemm ġejjin hawnhekk dejjem insellmilha u t-tim kollu. In-nutritionistana meta kellna bżonnhom li ltaqgħu magħhom ukoll. Dak huma l-affarijiet li lilha ġelwa tħossha hija l-isforz li inti għamilt qed tara r-riżultat tiegħu u jien għamilha hawnhekk ngħidlek verament proset, keep it up u din ukoll ngħidilha pubblikament. Jekk ikollhom bżonn xi ħaġa minn għandna, għandna qegħdin hemmhekk għalik, mhux għax ġejt fuq qara nisa, għax aħna għalhekk qegħdin. Biex lilek ġellok tħossok l-aħjar li t-possibli. Thank you. Prosit. Grazzi, grazzi Stellina u t-tim kollu ta'kom. Nafli l-lum għamilt anka sport zaħir għax nafli ma tantx. Dikja parti mill-ħajja, imma għal ovvjament li kuna bżonn id-dejjem isir. Prosit. U wasal il-moment li kif dejjem ngħidu, eżis ma ntinu għawċin. Nilqgħu magħna lill-Kerin il-ġdida, il-Kerin tal-programm, Arani Issa. Marru, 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 fuqa, marru, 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 waħda l-mama. X-meraviglja, prosit, prosit. Applaus, signori, il-Kerin. Ħanisma applaus ikbar, signori, ekk. Araw, ejjew, ejjew, ejjew. Araw, x-meraviglja. Prosit. Emmi, qed naraw il-libsa sabiħa tal-G-Class, ta' Joe. Anki jekk id-direttur jista' jiffokanka fuq il-ġwellerija. Vera sabiħa wkoll. Dak
collier meraviljus ta' Victor Arts of Art Jewelers, il-make-up sottil u stupend tal-Kemi Marts ta' Diane, u l-aħħar u żgur mhux l-inqas dak ix-xar sabiħ prosit Chris, prosit Maria ta' Tony and Guy. Ikolli ngħid, ma tinarafx, vera, ma tinarafx.